mhux tinsa biss is-surplus, imma se jkollok taqa' deficit u ddaħħal idejk fil-but u tonfoq kemm hemm bżonn. Qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kien intervistat fuq il-programm Ras Imbras fuq Television Malta. Aħna għandna deficit dis-sena, ikonna deficit is-sena d-dieħla, jiddependi kemm huma kbar id-deficit u tkabbir ekonomiku biex imbagħad tiddeċiedi jekk id-deficit fit-2022 għax inti għandek 2021, fit-22 jekk idealment ikun ferm taħt 3%, ħalli intu mbagħad ir-rotta tarġa' tibdiha li tibbilanċa. Edward Scicluna kienet jitkellem fid-dawl tal-budget li se jiġi preżentat ix-xahar id-dieħel. Aħna fortunatament ħsibna qegħdin f'sitwazzjoni ta' dejn baxx, 43%, seta' kien iktar baxx ukoll. Kien propju ftit tal-jimilu meta l-Ministru nieda dokument ta' qabel il-budget li iżda minnu ma ħarġu ebda dettalji dwar dak li għandhom jistennew il-familji Maltin u Awċina s-sena d-dieħla. Matul dan il-programm, Edward Scicluna fakkar kif it-taxxi kienu biss differiti u jridu jitħallsu. Il-fatt li għamilna deficit ta' kważi biljun kienet għal-fatt li waqa' id-dħul. Id-dħul waqa' brata kbira. Issa ftit midħul se jerġa' jiġi lura għaliex huwa tax deferral, jiġifieri inti qed tipposponi t-taxxa tħallathom iktar tard. Ħallasni għada sen oħra, sentejn oħra. Jiġifieri jekk isir deficit pereżempju ta' biljun, qed nitkellmu b'7%, deficit ta' 7%. Mhux ta' pjaċir li tagħmlu. Edward Scicluna semma li bħalissa jiddiskuti li ma' oqsma se jkunu qed jitnaqsulhom il-fondi biex tingħata għajnuna lis setturi milquta mill-pandemija, però ma tax aktar dettalji. Intant waqt l-istess intervista il-Ministru reġa' semma l-ħsara li saret lil pajjiżna kanġun tal-iskandli kbar li hemm imdaħħal fihom il-Gvern, dan ukoll qed jaffettwa s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Irridu ngħidu li hemm barra saret ħsara kbira, sew minn min ġabruħu ħażin u qed jagħti rendikont ta' emilu u sew min irriklama jew inkella ikkritika b'mod internazzjonali u amplifika din kritika. Jien ngħid li jekk aħna pinġewna bħal Zimbabwe, wieħed m'għandux jiġi xxokkjat illi mbagħad ipinġuna bħalhom. U waqt li kienet jitkellem fuq affarijiet li jridu jiġu irranġati, Edward Scicluna attakka lis-settur privat. Dawn l-iskandli kollha jien ngħidulhom skandli jew li għajmu kontroversja. Ġabuhom il-corporate service providers mhux qed iwaħħal fihom, imma da xogħolhom. Imma min-naħa l-oħra is-servizz privat, is-settur privat ġab dan investiment bħala ħaġa normali, però għadha pitada dam li rridu jagħtu rendi kont fil-liġijiet il-ġodda illi isma' meta ġib il xi ħadd għamel due diligence sew u jekk għandek suspett irrapportah. Il-Ministru kienet jitkellem dwar ir-rapport Manival li pajjiżna jistenna l-eżitu tiegħu, rapport li jekk jiġi negattiv ukoll se jaffettwa mhux ftit l-investiment u l-ekonomija f'pajjiżna.